Xi ħaġa li kien qed tinkwetani il għaliex il-gesta qabel ma wasalx ukoll. Ġifieri illum ma nafx kien. U dira ta' ħafna ma' suġġett li xtaqt insemmi. Vera kien hemm fatturi illi minħabba fihom wasal tard imma t-tortu tiegħi. Għax dak stajdej ħsibtlu qabel. Allura ħammorru għaddieta. Ħammorru fejn jidħol l-istess ħaġa. Hemm min waħħal Anġela biex imurlek mill-ewwel għall-punti illi il-problema hija il-familjari tiegħu. Illi għax huma kollha mlaħmin mela hija u ikkundannata li bqgħu imlaħmin. Imma dik għall-ġin qed għall-ġenetika, m'hawnx bħalek. Jiġifieri dejjem hemm fiex nistgħu nwaħħal, u nista' nwaħħal għax ir-raġel eżempju jsajjar bnin ħafna, jsajjar juża ħafna żejt. Nista' nwaħħal fil-fatt li pereżempju l-erja fejn noqgħod ma tantx għandi fejn nimxi. Isma' jiena mhux qed inwaħħal f'xejn, però jiena x-chefs tiegħi hawnhekk isajru tajjeb ħafna. U mbagħad inkun qed nuri disrispett jekk m'għandux l-ikel tagħhom. U the portion matters jgħidu. U hawnhekk ma jkollniex porzjonijiet ta' barra minn hawnhekk x-chefs hawnhekk kulħadd ikun irid jiekul. U anke biex anke naqbessu tal-jom tajt isma' jekk jiena ħaddik il-portion żgħira ta' ikel li huwa tajjeb għat-toma, imma naf li forsi ma tantx qed jgħinni minħabba l-waste minħabba l-ħibs. Nista' ngħid isma' jiena jekk indaħħal fir-rutina tiegħi. Nagħmel nofsija exercise, tajjeb, dik jista' jikkumpensa u ħafna aktar għall-ikel illi forsi ma kellux daqshekk post minħabba li nixtieq nolqos. Allura x'qed nipprova ngħid illum Anġela, illi hemm dawn l-affarijiet forsi żgħar jew kbar. Verament, verament. Bli aħna jisna laqas nagħtu każ, imma mbagħad fil-verità meta tirrealizza li kbirt f'daqqa, hemmhekk ikun hemm ħafna raġunijiet żgħar illi naturalment ikunu l-kawża. Ekku, allura x'nistgħu nagħmlu? Għal xiex nistgħu noqogħdu attenti. Ħanibda minn affarijiet vera żgħar. Ix-chefs jistgħu jgħidulna ħafna ħemm li nista' ngħid jien, però anke fejn jidħol iż-żejt. Inti kemmu tajjeb li għal-mod tal-kelma iż-żejt taż-żebbuġa għal-mod tal-kelma fuq l-ikel wara li sajjartu. Ikun aħjar milli tużah waqt li qed issajjar. Dimenti li ma jkunx cooking oil. Jiġifieri ġieli l-istess ingredient kif issajru, kif jistgħu jgħalmuna tajjeb ħafna huma, ħajjagħmel differenza kbira. Number one. Snacking on the wrong food jgħidulek bl-Ingliż, jiġifieri aħna għandna tendenza Anġela ġieli illi għand il-ġuħ l-ewwel ħaġa li nsib ma niftaħ il-kabert ħanoħodha. Jew inkella ma tippreparax. Kemm importanti li nippreparaw u hekk jiġifieri tibda tikol kollox kull ma tara. Eżatt, allura x'l-aħjar li inti tistokja ikel illi taf illi jekk ħatieħdu mhuwiex ħajkawżalek ħafna issues. Issa min jgħid li faċli tparla sul grassament fuq it-television jien għandi familja ta' erba' ta' naqblu. Iktar m'għandek ostakli, iktar ħatkun diffiċli. Fejn ħobb nistaqsi, m'hawnx ommijiet missirijiet familja ta' 4-5-6 illi xort għandhom figura pulita, illi jmorru għand it-tabib u jħorġulhom rapport vera sabiħ ta' test tad-demm. Jiġifieri wara kollox x'namlu hija responsabilità tagħna. Ħareġa' nġib l-eżempju bija fiex kien tlaqt kien responsabilità tiegħi, misni ħsibtlu qabel. Dal-każ l-istess, illi jiena jekk naf li anke għandi kabord mimli ħelu, responsabilità tiegħi illi ma mmurx għalih. Iwa, ħajġu momenti illi għandek abtit tiżvoga, però mhux aħjar tiżvoga f'xi ħaġa oħra milli fl-ikel jew fis-sigaretti jew fix-xogħol. Allura f'dan il-każ? Mhux bħalek. Issa l-eżerċizzju qisu dik id-doża. Hawn min għandu anke lista ta' mediċini xieħu. Kemm trid tagħmel eżerċizzju ma biex tibda forsi anki l-ewwel nett tħossok tajjeb il għaliex persuna illi holistikament ikun qed jiġri xi ħaġa anki psikoloġikament il għaliex inti jista' jien naf persuna tkun għaddejja minn taħt jien naf jinqala xi ħaġa u tiżvoga fl-ikel imma mbagħad psikoloġikament se taffettwa u tgħid jien irrid nagħmel xi ħaġa miegħi nnifsi. Kemm indumu biex nibdew naraw ir-riżultati? Mhux bħalek. Mela, ir-riżultat ta' xi tħoss minn ġewwa huwa mill-ewwel. Ġieli tgħid il-laħwa dħalta jiena tajjeb uħriġ ver iktar enerġetika. Għaliex qed ngħidlek ukoll Anġela? Wara li tkun għamilt l-eżerċizzju. Wara l-exercise, avolja. Suppost nibdew najjew. Ekku, hemm min jgħidlek laqqas ikolli jabtit immur u sa ma nasal tgħix kemm insibha diffiċli. Però wasalt u wara tgħid kemm ħassejtni ħafna ħjar. Għaliex ukoll qed ngħidlek Anġela, għax apparti l-exercise minnu nnifsu ħajċurkallek id-demm, ħajatik iktar inti enerġija, ħajjejnek anke għall-ossiġnu fil-moħħ pereżempju allura bla ma trid tħossok ħafna ħjar. X'jiġri wara ħatħossu ħafna ħjar ukoll bħal xiex. Inti ħadd mur tieħu shower wara li dan, wara li għamilt it-training, ħadd tixrob ħafna ilma. L-ilma minnu nnifsu wkoll ħajjejnek tħossok aħjar. Normalment tifjakka xi ftit mela ħadd ikolli klabnina xtejt issa ħasra, mort nagħmel dak l-effort kollu u immur nikol id-deserti. Ħadd xi ħaġa illa li x'inti semmejt l-ilma u għandna ħafna ma jkunux jafu jekk għandhomx ġuħ jew għaġġ. U nispiċċaw meta l-ġisem jurik li għandek bżonn xi ħaġa tmur għall-ikel. Meta ma nixorbux il-ġisem jintefaħ. Prosit tassew. Tista' tispjegali din? Mela, ara, il-moħħ faċli jitħallat ħafna. Ir-riżultat jew il-feeling ħabboġġu hekk ta' inti bejn ġuħ u għaġġ. Fil-verità sabu illi meta aħna
naħsbu li kilna biżejjed dak il-ħin jew dakinhar, jekk aħna ngħidu sma' jiena jidher li kilt biżejjed, ħanara jekk nixrob żewġ tazzi ilma jgħaddejx dak il-feeling. Għax kif qed tajjeb inti jista' jkun li fil-verità jkun għax. Mela dik number one li nistgħu nagħmlu. Però dan mhux qed ngħidu isma' kull meta għandek il-ġuħ ixrob ta' oqgħod mingħajr ikel. Għax l-ikel bħal karozza huwa fundamentali. Fil-karozza Anġela jkollna bżonn l-ilma, iż-żejt u l-petrol. Mela l-karozza tagħna mhux se ngħidu ħantik l-ilma biss, mela laqqas ġismi. Mhux ħanajdu ħantik ilma biss, ħanħallik mingħajr iż-żejt u mingħajr il-petrol, għandu bżonn ukoll l-ikel. Allura kemm importanti. Issa, l-exercise fiex jidħol fix-xena, Anġela. Illi bħal meta inti ikollok ħabib tajjeb normalment ikun iċ-ċirkundat bi ħbieb tajbin, ħanpoġġuha hekk, il-vizjiet il-ħżiena normalment għandhom vizjiet ħżiena bħalhom. Bħal pereżempju, hemm min jgħidlek jiena meta nagħmel lejl twil barra nixrob. L-għada nqum ħażin, l-għada tgħix kemm niekol aktar, ma norqodx tajjeb bil-lej, il-burdata tkun ħażina u kif jgħidu bl-Ingliż one thing leads to another. Meta daħal l-exercise fix-xena, apparti li inti matul il-ġurnata ħadħossok ħafna ħjar, apparti li anka inti permezz tax-shower ħadħossok ħafna ħjar. Xrobna l-ilma, mela rqad tajjeb anka matul il-lejl, tajjeb l-għada fil-ħodu, l-exercise kien dak isu il-katalist, kien dak kollu li beda daw l-affarijiet kollha. Ara kemm importanti jien naħseb anki l-exercise jitina l-ossiġnu. L-ossiġnu sajjejn anki li persuna tħossha tajba, anki psikoloġikament. Anka li qtajt. Immaġna inti Anġela nista' nimmaġna kemm ikollok. Qed eżerċizzju għal xiex qed nirreferu aħna sempliċement mixja pereżempju. Kemm tajba. Ara, il-mixej ngħiduha straight. Huwa tajjeb ħafna għal moħħ biex tħossok aħjar, eċetera. Jekk inti persuna mhijiex kbira ħafna fid-daqs, tajjeb, mhuwiex ħajjejna daqshekk biex titlef ċertu pis. Issa minn qed jismani jgħid li ma tabib li qalli nimxi. Ejwa, hemm ċertu kundizzjonijiet, speċjalment iktar ma nkunu kbar. Illi l-ewwel aħjar nibdew bil-mixi. Jiġifieri anke qabel ma nibdew programm ta' eżerċizzju, kemm importanti l-ewwel nieħdu parir ta' tabib jew professjonist illi jista' jgħinna jien naf bħal pereżempju l-kardjologu. Tajjeb għaliex? Għax mhux kull exercise huwa tajjeb għalina. Anġela, li rridu nagħmlu wara huwa li naraw li ma exercise jiena kapaċi nżomm mat-tul ta' żmien. Jekk ma tejjus grassu ħalli ma nsemmi lil ħadd jiddejjaq jom. U xaħat jgħid jisma' jibdu ribdawhom nofsija, mhux ħanżomma. Ekku. Allora tinsib xi ħaġa nħu gost nagħmilha. Allura hawnhekk inħeġġu lit-telespettaturi tagħna jaraw xi ħobbu jagħmlu imqar ftit ħin qed jgħidilna Matteus u x'hekk, imma xorta ħan nibbenefikaw minnha. Imqar, anke l-World Health Organization tgħidlek nofsija 3 darbit fil-ġimgħa jew għall-inqas biżejjed. Sija u nofs ġimgħa huwa l-minimu. Għal-saħħitna, imma biex nonqsu. Biex nonqsu l-aħjar illi dik l-istess nofsija nagħmlu aktar frekwenti. Minimu 3 darbit fil-ġimgħa. U naturalment jgħod ħafna x'ħan ikol. Rajt ġifieri jien għandi għażla, nista' mur għal-deżerta jew nista' mur għall-frotta. Tajjeb ġifieri l-għażliet fil-ħajja qegħdin. Matteus, grazzi tal-li. Grazzi ħafna lilkom u skużawni miġdi. Napprezza l-qiegħata għal-menu l-insert kienet skedata u għamilniha wkoll għax it-telespettaturi jkunu qegħdin jistennew. Grazzi mill-qalb. Grazzi ħafna. Jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ jistaqsu xi ħaġa l-Matteus ibatulna SMS 50617000 jew fuq Facebook u nkunu nistgħu nirrispondukom ukoll. Għandi lil Renato ma nixtieqx imur għat-tarif pubbliċitarju qabel ma naraw x'għamel.